Proġett pilota ser iwassal biex ħaddiema tas-servizz pubbliku ikunu jistgħu jagħmlu x-xogħol tagħhom minn kull imkien u f'kull ħin, dan permezz ta' sistema ta' remote working li bija ħaddiem ser ikun jista' jirrapporta x-xogħol mingħajr ma jitbiegħed daqstant minn daru. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar spjega kif sa minn qabel il-pandemija is-servizz pubbliku diġà kien qed iħares lejn proġett sabiex jibda jsir remote working. Stqarr li fi żmien il-pandemija is-servizz pubbliku kien preparat u kien fost l-inqas li ntlaqat. Stqarr li dan iż-żmien wera kif l-investimenti fin-nies u t-teknoloġija ħallew il-frott. Flimkien ma' dan il-proġett pilota sar ieħor id fit immirat sabiex hekk kif ix-xogħol jibda jsir permezz ta' remote working u allura b'użu inqas ta' karti, xorta waħda kull każ jibqa' jkun arkivjat b'mezzi differenti. Wieħed irid ħares ukoll mhux biss lejn ir-remote working, mhux biss lejn it-teknoloġija li se tiġi użata, imma wkoll lejn il-management, lejn it-taħriġ meħtieġ u anki lejn il-mod kif se nżommu l-filing tagħna. Dawn il-proġetti pilota li qed isiru mal-Ministeru għall-Enerġija u l-Immaniġġjar tal-Ilma ser jaraw li joffru bażi soda sabiex kif spjega Kutajjar is-sena d-dieħla bil-mod tibda tiġi introdotta s-sistema tar-remote working. F'konferenzi l-aħbarijiet bit-tema bilanċi ġodda u brabta mal-ġimgħa dedikata għas-servizz pubbliku, il-kap taċ-ċivili nnota l-importanza li l-ħaddiema ikunu mħarsa. Mhux qegħdin nitkellmu biss fuq bilanċi ġodda li għandhom xi jaqsmu x-xogħol u l-ħajja, imma bilanċi ġodda anki bejn il-ħtiġijiet tan-nies, il-ħtiġijiet tal-ħaddiema, il-ħtiġijiet tan-nies li jridu jwasslu s-servizz u s-servizz fih innifsu. Taħt l-ebda ċirkustanza ma naċċettaw li nagħmlu kemm nagħmlu strutturi ġodda, nagħmlu kemm nagħmlu benefiċċji ġodda, nagħmlu kemm nagħmlu affarijiet ġodda bl-ebda mod is-servizz lill-klijenti li investejna ħafna fih f'dawn l-aħħar 7 snin ma jista' jiġi mittiefiq.